Smajtu għal-istorja. Poplu ta' madwar nikkalkulaw 3 miljun ruħ li qegħdin fuq l-għadba tal-wirt tagħhom għal jgħidilhom idħlu ħudu l-art li jagħtakom tajtilkom u hekk tal-missirietkom u issa intom ħaddawduha u dawn in-nies ma rridux jitlu. Però almenu kien hemm uħud illi f'din il-kriżi nazzjonali u rellu fushom bħala eroj tagħna. Mhux ħafna, era. Ġosuè, Kaleb, Mosè u ħuħ. Erba' biss, kemm għandna bżonn li niftakru għadi. Illi biex niddeterminaw min hu fuq il-ħadd Alla jew mhux ma niddeċiduhiex skont in-numri. Mhix kwistjoni ta' maġġoranza, mhix kwistjoni ta' popolarità. Erba' li kienu lesti li jopponu l-opinjoni pubblika u jgħidu aħna kapaċi għax Alla hekk ordana li nitlu u nieħdu din l-art. L-evidenza, ovvjament, l-ispiji marru u għalu l-verità fis-sens li veru kien hemm bliet biswar għoljin u vera kien li kien hemm uliet Anak li kienu ġiganti. U vera qalu li l-art hija ta' bilħaqqa miela, art li tnixxi l-ħalib u l-qasel, art tar-rummien, art fertili bil-widien tagħha. Però qalu li aħna derna qisna ġradijiet f'għajnejhom dan-nies. U hekk huma stmawna wkoll. U allura l-iżbal tagħhom kien li huma għamlu evalwazzjoni tas-sitwazzjoni, però skont il-fema umana. Insew li Alla Onnipotenti kien hu li bagħathom biex jitkixfu l-art u biex attwalment imbagħad jitlu biex jieħduha. Ġosuè u sieħbu Kaleb ma qablux magħhom u qalu ta' bilħaq vera hemm il-ġganti, però aħna kapaċi bl-għanna Alla. Ġosuè jgħid li jekk il-Mulej jrid illi jenna jaħodna f'dik l-art u jagħtina art li tnixxi l-ħalib u l-qasel biss la tixxewxux kontra l-Mulej u lanqas tibżgħu min-nies ta' dik l-art għax huma għalina bħal ħobs. Bħal ħobs, ħobs taqbad u tikollha ġifieri xi ħaġa l-iżjed faċli. Għaliex qalu hekk għaliex Alla kien it-tarka u s-sur setan tagħhom. Kemm huwa fi kriżi meta inti qiegħed wiċċ imwiċċ ma' diffikultà ma' xi ħaġa isa muntanja quddiemek li inti tiġġudika kollox skont kif jaraw għajnejk u skont is-sens komun u tinsa lil Alla. Tinsa lil Alla. Ġosuè u Kaleb baqgħu bl-impenn ferm tagħhom lejn Alla għaliex kienu konfidenti fil-wedi tiegħu. Alla hekk wedhom u Alla kien kapaċi wkoll illi jżomm kelmtu u attwalment jagħtihom ir-rebħa u iddaħħalhom f'dik l-art. Il-Kaleb u Ġosuè irrefjutaw milli aċċettaw id-deċiżjoni popolari xi ħaġa mill-aktar diffiċli. Mill-aktar diffiċli. Illa aħna fin-natura umana tagħna aħna gregari. Nkun nixtiequ illi nkunu fil-massa tan-nies, mitlufin fil-massa tan-nies. Illi inti tqum bil-wieqfa u tgħid jien ma naqbilx bħal Mamel Luteru fid-dieta ta' Worms meta der quddiem il-delegati tal-Imperatur u quddiem l-ekklesjastiċi Rumani u quddiem il-kbarat kollha tal-Ewropa u qal illi jien mhux se niċħad it-tagħlim tal-Evanġelju jekk intom ma tikkonvinċunix illi jien għandi żball mill-Iskrittura. Kien kapaċi jaqaf waħdu quddiem kulħadd. U dawn in-nies huma rari. Faċli li neħbew fil-folla u nintilfu fil-folla. Kaleb u Ġosuè jagħtuna hawnhekk mudell sabiħ eżemplari ta' kif għandna nagħmlu meta aħna qegħdin fi kriżi. Irridu naraw x'inhi għall-fehma tagħna, Alla x'qed jgħid fuq il-ħaġa.
U li inti tintrabat mal-weda tal-Alla hija l-aktar ħaġa sejf li tista' tagħmel avolja tirrifjuta id-deċiżjoni popolari periklu għal ħajtek. In-nies jekk raddu attenti għal qari malli Ġoswe u Kaleb baqgħu fermi u qalu ejjew immorru, tibżawx. In-nies bdew jikkonfuffaw u jitkellmu bejniethom biex ħaġġhom. Biex jelżu minnhom. Ħalli mbagħad vera ma jkun hemm ebda ostaklu. U vera jkollna dik l-unanimità. Meta aħna biex noġbu lill-Alla ikollna qumu bil-wieqfa u ngħidu intom qed tasperu jiena konvint li d-dinja rrieda tal-Alla. U appuntu aħna qegħdin ngħixu f'pajjiż fejn il-maġġor parti tiegħu jew ma' nies mingħajr Alla u ma jgħidux jafu b'Alla, jew ma' nies reliġjużi li jaħsbu li jistgħu jixtru s-salvazzjoni. Alla għandu fdal f'dal-pajjiż, huwa fdal, huwa ftit in-nies. U faċilment aħna nħibgħu wara subajna, jew insibtu ħalqna, jew ma naqalawx pantomimi, ma naqalawx protesti. Dan l-avveniment kruċjali fil-mawrien ta' Iżrael fid-deżert jallimna jekk xejn li qatt ma nistgħu nassumu li l-opinjoni tal-maġġoranza hija dejjem korretta. Apostol Pawlu pereżempju fit-tmiem ħajtu meta kien jaf illi wasal għal martiju qal daw kollha fl-Asja telquni. Fl-Asja fejn qatta snin twal jippriedka u jan daw kollha li ma fl-Asja telquni hija stqarrija ta' niket. Ftit kellu l-Apostol Pawlu il-famuż Apostol tal-Ġentili. Spiċċa biex kien kważi abbandunat fl-ħadd ħajtu. Dan ma lezzjonijiet l-aħwa li aħna rridu niġu wiċċ imwiċċ magħhom. Jekk għandna l-Mosè pereżempju, Mosè eżempju klassiku ta' persuna tant dedikata għal Alla illi ma qiesx li hu nnifsu, ma qiesx is-suċċess tiegħu għall-offriru infatti, għall-warra. Għal dawn nies ħanaqridhom u minnek nagħmel poplu ġdid, ikbar minnhom. Però Mosè aktarx milli fittex il-prestiġġju tiegħu jew is-suċċess personali tiegħu, se taqallu l-Alla hawn jien għamel bjara li trid. Mosè argumenta mal-Alla u talbu. Għallu mbagħad meta l-Eġizzjani jisimgħu illi inti ħriġt illud il-poplu tiegħek mill-Eġittu, mill-jasar tal-Eġittu. Ħriġthom fid-deżert, ma kontx kapaċi iġibu għal ma kontx kapaċi tdaħħalhom fl-art li wegħdhom. Teqridhom kollha fid-deżert u jgħajruk imbagħad. Jikkalpestaw l-ismek jgħidu li inti mhux vera All-Onnipotenti. Mosè appella lill-Alla u qallu ħsieb il-glorja u l-unur tiegħek, ħsieb il-ġieħ tiegħek. Mosè tant kien ma' Alla illi nesalu nnifsu. U għalhekk jiena tinsejħlu eroj tagħna. Eroj tagħna. Nistgħu aħna bit-tjufijiet kollha tagħna nitalmu nimxu din it-triq, ħafna drabi triq solitarja, triq li jkollok timxiha waħdek. Waħdek fil-familja, waħdek fuq il-post tax-xogħol, waħdek fis-soċjetà. U forsi għalhekk nibdew nifhmu mbagħad kemm huwa importanti li aħna il-ftit illi naspiraw illi bil-grazzja tal-Alla noġbuh matul ħajjitna. Hemm bżonn li aħna nifhmu u nifhmu b'gratitudni x'wetta Alla għalina permezz ta' Kristu. Dak iż-żmien il-poplu Ludi Alla ħariġhom blit minn duta tiegħu permezz ta' Mosè, għamel mirakli kbar fl-Eġittu, mirakli ta' ġudizzju fuq l-allat folots tal-Eġittu, fuq Farun, fuq l-armata tiegħu, fuq il-poplu tiegħu. Mosè kien minn dawk li iftakar. Ma kienx għaddi xi ġenerazzjoni. Għaddew ftit xhur. Meta dawn għamlu l-ewwel għeid u qatlu l-ħaruf u kienu mill-ħaruf u l-għada filgħodu qabdu ħwejjiġhom u bdew ħerġin mill-Eġittu taħt it-tmexxija ta' Mosè. X'memorja fqira kellhom illi għaddew minn dik dawk il-kastigi kbar illi laqtu lill-Eġittu u huma ma ġralhom xejn. La huma, la familji tagħhom, la l-bejjem tagħhom baqgħu sejf. U nsew,
Alla illi fetaħ il-Baħar l-Aħmar bħal triq ħitan, l-ilma saru ħitan fuq il-ċellu kull-milja tagħhom u qasmu qisu f'art biexfa. Reċentament reċentament, unsew. U allura Alla li kapaċi jiftaħ l-art fil-baħar, li kapaċi jiġġudika l-ladewa tagħhom, li kapaċi joħroġhom taħt lid ta' Mosè, ma kienx kapaċi li jdaħħalhom fl-art. Meta aħna ninsew l-emejjel kbar tagħna fil-kastan, meta aħna ninsew illi Alla mhux biss tal il-liblu bħala sakrifiċċju għad-dubietna, imma wera il-qawwa omnipotenti tiegħu fil-qajmu bell-imwiet. U qiegħdu fuq l-eminja tiegħu bħala rappreżentant il-qasis il-kbir tagħna u allura kwalunkwe weda li Alla jagħmilna dik il-weda Alla kapaċi u attwalment se jwettaqha. Meta ninsew da, allura nibdew nafġu. Nibdew nisbaljaw bl-ikraħ. Il-poplu falla. Waħda mill-ħafna każijiet tal-poplu Israelita, da wieħed minnhom wieħed kruċjali fil-Iva, fil-qalba tal-falliment tagħhom kien hemm l-inkredulità, m'hemmnux il-Alla. Alla għalilhom mod u ma qalu din il-ħaġa ma niċċettawhiex, il-ħaġa ma tinżlilniex, il-ħaġa ma toħġobniex. Il-nuqqas ta' twemmin tagħhom falla tnissel propjament bil-falliment tagħhom li ma ftakrux fil-fedeltà moddija tiegħu. Alla urina x'tip ta' Alla huwa, Alla ta' keltu. U Alla fidil. U Alla li jekk jgħid ħaġa mhux se jaħodha lura. Anke Balaam fl-orakli tiegħu qal Alla mhuwiex bħalna il-bnedmin jaqgħu jgħid ħaġa ma jagħmilx. Il-poplu falla il għaliex ma ftakarx nesa il-fedeltà passata tagħna sabiex jafdaw bħala sit sofran tagħhom u tad-dinja kollha. Infatti kien għadu kif esperjenzjaw il-ġudizzju fuq Farun, il-Farun stess qallu għal dan il-għan stess jemħajjimtek biex nuri fik il-qawwa tiegħi u biex ismi x-xandar mal-art kollha. Kemm hija xi ħaġa ta' għajb ta' mistħija meta aħna illi ngħidu li aħna l-poplu tagħna il-merla ta' Sidna Ġesu Kristu l-arusa tiegħu u ma nkunux fidili leħ. Ma nemmnux li hu kapaċi jipproteġina, imexxina u jwassalna fid-destinazzjoni xierqa tagħna. Id-destinazzjoni tagħna hija l-ġenna. Bħalma d-destinazzjoni tal-Lut bħala tip di bħala eżempju kienet li jitlu minn esperjenza ta' 400 sena il-sira u Allak ħajdaħħalhom fl-art nixxi l-ħalib u l-għasel. Il-nies m'hemmnuhx il-Alla. Xi tfisser temmen falla? Tfisser tafdaħ. Is-sid tiddependi fuq u tilqa' kelbtu bħala l-verità assoluta għalik. Bħala l-verità assoluta li issa ħatħalli impatt f'ħajtek. Illi issa għallu d-deċiżjonijiet tiegħek se jkunu mod ieħor. Id-deċiżjonijiet tiegħek ħajkunu inti ħataġixxi skont id-dawl tal-kelma tagħna. Taċċetta dik il-verità u bija tankra lil ħajtek. Ħajtek ħassib l-istabbiltà, ħassib is-sigurtà tagħha fuq il-wedi tagħna. U allura jiġi xiġri ħadkun lest li timxi fil-modijiet tiegħu u tħobbu bil-fakultajiet kollha tiegħek. Aktar tard Mosè meta kellem lill-poplu qalilhom fit-Deuteronomju 10 vers 12 jgħidilhom issa Iżrael, x'irid il-mulejja tiegħek minnek? Ħlif tibżam il-mulejja tiegħek biex timxi fit-traqat kollha tiegħu u tħobbu u taqdi lill-mulejja li huwa Alla tiegħek qalbek kollha u bruħek kollha. Dan huwa l-impenn li Alla jippretendi minna illi bħalma infatti spjegalhom fil-patt li Alla għamel mal-Lut. Alla għamel patt mal-Lut permezz ta' Mosè. U dan patt kien jibda hekk. Jien il-mulejja tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu, minn dar l-Jasar. Għalhekk ma jkollokx għal qudiemi taħreb teġbijali mhux għalik u tom 10 prinċipji għal-ħajja li għadhom jgħoddu sal-lum.
Għax għal-prinċipji għal-ħajja. Ma dak il-prinċipji Alla tobna għabbażi tal-fidwa tiegħu. Tal-ħelsien tiegħu mill-jasar. Lill-Iżraelin ħelisom mill-jasar ta' Farun li jenna ħelista mill-jasar ħafna l-jasar għad-dnub u għad-dominju tax-ximal. Il-preżenza tal-fidi allura meta aħna nemnu ħil-Alla. Tajjeb, dana bil-fidi naslu biex nkunu mill-qwa mill-mulaj għala jkollu pjaċir bina, il-bissima tagħna tkun fuqna, nkunu magħduda bħala ġustu qudiemu, bħal ma għamel minn żmien l-antik għal għandu mod wieħed ta' salvazzjoni, mod wieħed. Mill-bidu sa tmiem. Li nafdawh. L-Abram meta għallu ħares nil-kwika, l-kapaċitotu, sekk ħajkun mislek. U Abram kien xieħ, mara li qatt ma kellha tfal, kienet sterili. U Abram hemm falla, Ġenesis 15, Abram hemm falla. U dan kien magħdud lilu għall-ġustifikazzjoni tiegħu. Alla ġustifika, alla ddikjara ġust l-Abram għax emmen il-weda tiegħu. Sempliċi ta' sekk. Grandjuża ta' sekk. Però l-assens tal-fidi meta aħna ma nemnuhx il-Alla. Tikkundannana minħabba dnub mhux magħfur. Meta bniedem ma jemminx il-Alla. Li huwa l-verità. Ikollu mbagħad jara kif se jieqaf quddiem Alla fil-ġudizzju. Min għandu li min għandu l-ħajja jgħidilna Ġwanni. Min m'għandux li bent Alla m'għandux il-ħajja. Min għandu li ben għandu l-ħajja dejja. Min ma jemminx fl-liben ma jarax il-ħajja. Iżda l-ħadab tagħna, il-korra tagħna tibqa' fuq għaliex minħabba d-dub tiegħu. Allura hawnhekk l-ħwa irridu nasib jiena l-kol kemm aħna personalment, individwalment ngħidu fiex ninsab jiena. Qed ngħid li nemmen falla, jew għatmet miexi malla dik it-tip ta' umiltà li mbaxxi rasu għall-kelma tiegħu. U naf illi jekk jiena ma nemnux il-Alla se jkun hemm konsegwenzi inevitabbli. Narawhom ċari hawnhekk f'din l-istorja li l-poplu kellu iħallas. Kemm kellu jħallas? Dik il-ġenerazzjoni ta' nies illi xxewxu kontra Alla, irribellaw kontra l-ordni tiegħu, Alla għallhom u ma ġabu skuża b'buliedhom u qalu għalhekk ħarġna Alla minn Eġittu biex joqtlu lilna u l-uliedna fid-deżert. Alla għallhom intom tutu fid-deżert u liedkom li għadhom żgħar huma li se jirtu l-art tal-Kana. U ħallihom prattikament 40 sena minn ħarġu mill-Eġittu. Sakemm fi żmien Ġoswe mbagħad daħlu qasmu l-Ġurdan u daħlu fl-art imwieda 40 sena ta' mawrien aqra ta' numri għandek il-postijiet kollha fejn marru fid-deżert xari fejn setaw gawdew il-barka qottrana tagħna. Id-diżubbidienza tagħhom ġifieri telfithom il-barka sieħa. U dan li jiġri lilna wkoll xi ftit jew wisq. Meta aħna nobdux il-Alla, meta aħna ħallu dak l-lar ta' mrar ta' gratitudni jew qalbna tinsa x'għamel Alla magħna, ninsew x'għamel Alla magħna. Nibdew nillaxqaw. Nibdew niżvijaw. Nibdew nsiru pjuttost bħal nies tad-dinja aktarx minn nkunu distintivament magħrufin bħala l-poplu tagħna. Alla ħafrilhom il-lut. Mosè talbu Numri 14 vers 20 il-mulej qal wara t-talba ta' Mosè. Il-mulej qallu ħfirt skont keltek. Mosè interċida l-poplu, Alla ħafrilhom, però bħalma jiġrilna wkoll, Alla ħafrilna. Imma l-konsegwenza tad-dnub ħafna drabi konna mbagħtuha. Eżempju sempliċi. Jekk għandek drogat illi ħajtu hija mħassra u dan b'xi mod jikkonverti. Is-saħħa fiżika tiegħu batuta. Ħatibqa' batuta għal ħafna u ħafna snin. Inħabba d-dnub tiegħu. Il-konsegwenzi ma nistgħux ninsewhom u ħafna drabi konna imbatuhom. Hawnhekk Alla jgħid iżda daqs kemm hu minni
Daqs kemm hu minnu li jiena ħaj l-art kollha timtela bil-glorja tal-Mulej. Għax dawn kollha li raw il-glorja tiegħi u l-mirakli tiegħi li jiena għamilt fl-Eġittu fid-deżert u li issa ġarbuni 10 darbiet li ma kienx l-unika darba. Ġarbuni 10 darbiet ripetutament. Daqqa jgerbu għax m'għandhomx ilma, daqqa jgerbu għax xabaw mill-manna. Daqqa jgergru meħabba il-battalji tagħhom. Dawn ġarbuni 10 darbiet u ma semawx klimi żgur li ma jarawx l-art li ħlift l-missirietom u lanqas dawk li merewni ma jarawx. Meta tmiri lill-Alla, meta topponi lill-Alla, meta xorb bħal topponih billi terfa' jdejk l-sema ta' fil-qiegħ ta' qalbek, fis-sigriet ta' qalbek. Inti tkun tajta illi ma tridx biex inti kittried. Id-dejqa illi Ġesu semmilna. Alla jaffrilna però il-konsekwenzi hemmhekk il-ġudizzju fuq Iżrael wieħed qawwi però mistħobb. Alla ħallihom sparpaljhom fid-deżert sakemm mietu il-koll. Ġenerazzjoni sħiħa. Ġenerazzjoni sħiħa. Għalkemm baqa' jħsiebhom, baqa' jagħtihom il-manna, baqa' jmexxihom, però batew il-konsekwenzi tal-infedeltà tagħhom. U dan din l-istorja raħba bħal bqija ta' Testament il-Qadim. Hija rekordjata bħala twissija għalina llum. Bħala twissija. Ara ma taħsbux illi qegħdin jew rajna storja antika illi x'għandna x'naqsmu magħha. Pawlu jagħmilha ċara illi dak li ġara lil dik il-ġenerazzjoni Mosè kitbu taħt il-gwida tal-Spiritu Santu biex ikollna lezzjoni ħajja x'jiġri lilna wkoll jekk aħna naġixxu bħalhom. L-ewwel Korintin 10 vers 11 Pawlu jgħid issa dawk ħwejjeġ kollha qed qiegħed għadu kif semma ħafna affarijiet ta' dawn il-lut fit-deżert. Dawn l-affarijiet kollha ġrawlhom b'eżempju. U huma miktubin bħala twiddiba għalina. X'inhi twiddiba? Avvertiment, meta inti qed nafżak qed niftaħlek għajnejk minn qabel. Ara dawn xi ġralhom. Batew il-konsekwenzi. U Pawlu qed jgħid lill-Korintin u allura lilna wkoll illi dak li ġralhom huwa twiddiba għalina aħna l-fuqna wasal it-tmiem ta' żminijiet. Kif nixxiebħu ma' dawn il-ġenerazzjoni ħażina fl-aħħar mill-aħħar u ingrata illi Alla ħareġ mill-Eġittu. Il-Bibja tgħidilna illi l-lum ta' dak iż-żmien kellhom il-Vanġelu pritkat lilhom. Forsi tinsa ma' xejn stramba, imma Alla laħaqhom bil-bxara tajba ta' salvazzjoni. Lut 4 vers 6 jgħidilna dwar dawn in-nies billi ra kapitlu 4 vers 6 billi ra mela li kien baqa li xuħud jitlu fih fil-mistrieħ ġifieri u dawk li lilhom kien imxandar l-ewwel ma daħlux minħabba d-diżubbidjenza tagħhom. Alla waslhom il-Vanġelu u ma daħlux fl-Artim Weda minħabba xiex minħabba d-diżubbidjenza. Id-diżubbidjenza ħafna drabi grassa tagħna u ħafna drabi sigrita u sottili tagħna però xorta waħda hija d-diżubbidjenza hija serjissima. Ara kemm nitkellmu dwar predestinazzjoni u l-għażla tal-Alla. Ara ma taħsbux illi l-magħżulin tal-Alla jistgħu jagħmlu li jridu. Magħżulin tal-Alla huma magħżulin biex jagħtu l-frott. Biex isiru l-sira ta' Ġesu Kristu, is-sid ġdid tagħhom, biex jagħtu frott tal-Alla, biex jimxu denjament fis-soċjetà li fiha qegħdin. Twissija għandna bżonna il għaliex faċilment aħna ngħidu u jien magħżul. Qed tgħid magħżul. Urini, x'evidenza hemm? Hemm dik il-mixja evanġelika nsejħula dik l-ubbidjenza grata u li tnixxi bil-fatt li inti qed tafda fil-Kristu.
Għalfejn issejħulu mulej u ma tagħmlux dak li ngħid. Ġesu darba poġġija daqshekk sempliċi. Għalfejn issejħuli. Jasid. Imma mbagħad ma tagħmlux dak li ngħid. Il-luk tal-ewwel l-Evanġel pritkat lilhom, kien mufdija bid-dem. Tiftakru l-istorja għalhom oqtlu kull familja ħaruf, ċabsu il-ħisrejn u l-koxox tal-bib il-ħaruf, l-anġlu tal-qirda se jgħaddi u fejn jara d-dem jibqa' għaddej. Jibqa' għaddej għalhekk Passover, jibqa' għaddej. Lejd ġej minn għadda l-istess ħaġa. Alla jara l-qlub tagħna imraxxin bid-dem ta' Kristu jibqa' għaddej, il-ġudizzju tiegħu ma jħaddix. Hekk kellu dan. Għaddew bil-Baħar l-Aħmar il-mirakli kbar illi Alla għamel magħhom. Kienu mamda f'Mosè, sħaba tan-nar u sħaba ta' sħab illi kienet timxi qudiemhom u tiggwidhom fid-deżert. Il-privileġġi kbar illi kellhom dawn nies. Kienu ikel spiritwali. Gergru, aħjar morru l-Ġittu ħan jiklu d-dawm u l-basal u l-kurrat. Kellhom dieta fenomenali naħseb jiena tajba. Dew jimmissjaw dak li kien fjak li kellhom. Għax dew jitqazzu għal-manna. Kuljum manna. Ara l-ingratitudni tagħna sakemm tista' tasal. Il-ħobs li Alla bagħtilhom mis-sema u ma jgerbu kwanta tiegħu. Xorbu xorb spirituali. Ħammutu fid-deżert ma għandniex nixorbu. U li ħajmutu bil-għanġ. Walla qal il-Mosè qabad il-ħatar tiegħek olqot il-blata u tnixxi l-ilma. Ilma provdut mirakolosament u n-nies xorbu u dik il-blata b'xi mod misterjus ma nafux kif kienet timxi qudiemhom u dik il-blata kienet Kristu jgħidilna. Il-privileġġi kbar kienu mmexxija mill-Ispiritu Santu, vera? Mosè li Alla poġġa l-Ispiritu tiegħu fuq u anke fuq is-70 anzjan li aktar tard Alla wkoll unzjona bl-Ispiritu tiegħu biex ikollhom mexxejja skont l-oġba tagħna. Però minkejja kollu, minkejja l-privileġġi kollha, minkejja l-fidwa u minkejja l-esperjenza tal-grazzja, in-nies gergru u l-mentaw kontra Alla. Jista' jkun. Dan huwa ritratt tagħna ta' bażikament ta'. Jekk m'intomx tieħdu l-messaġġ jista' jkun li hemm din il-ħġieġa trasparenti illi maħniex naraw ir-realtà kif inhi. Gergru kontra Alla, websu qalbhom kontra Alla. Luk 3 vers 8 jerġa' jsemmihom fejn jgħid għalhekk bħalma jgħid l-Ispiritu Sant jekk illum tisemgħu la twebsux qalbkom. La twebsux qalbkom. Bħalma ġara fl-irvel f'jum it-tiġrib fid-deżert. Bħalma ma dawk in-nies irvella kontra Alla, websu qalbhom. Kapaċi wild ta' Alla, kapaċi persuna wielda mill-Ispiritu Sant. Kapaċi ċittadin tas-salta ta' Kristu u webbes qalbu kontra Alla jifa. Huwa ħajb, ja mistija. Per possibbli. Dawn nies ixxewxu kontri jittrattaw il-Alla b'istmerrija u rrifjutaw li jafdaw fih. Minkejja l-prov, minkejja l-evidenza ta' mirakli, ta' lizza tagħna tiegħu, ta' suffiċenza kollha tiegħu. Meta Mosè qallu l-Alla x'għal ngħidilhom li jismek. Għax ħajsaqsuni min bagħtek Alla. U Alla qallu għajdilhom jien bagħtni għandkom. Jaħwe Alla li huwa suffiċenti fejn nifsu, etern u ma jiddependi fuq ħadd. Frattant, stmerrawh lill-Alla, kapitlu 14 vers 11, naqraw, Mosè qal, il-mulej qal Mosè sakemm se jibqgħu imeruni dawn in-nies, sakemm ma jidux jagħmlu fija bil-ġubijiet kollha li għamilt fosthom. Ħalli kif Alla kemm għandi bżonn nagħmel iżjed. Kien għamel ħafna u bl-irfus, bl-abbundanza. U kapaċi xorta waħda l-messaġġ ma nirċevawhx. Ġarbu il-Alla. Meta ġarab il-Alla. Bibet għajdilna la ġarrabx il-mura tiegħek. Ġesu kutal ix-xitan meta qallu biex
jaqbes minn fuq it-turretta tat-tempju. Jibgħat l-anġlu tiegħu biex jilqgħuk u Ġesu qallu la tġarrabx il-morali tiegħek. Jiġifieri tippruvax. Ħalli Alla juri f'waqtu u skont l tiegħu lid setana tiegħu. Per tisfurzax jagħmilha. Dawn in-nies però ġarbuh. Kollha li raw il-glura tiegħi u l-mirakli tiegħi li jien għamilt fl-Eġittu. U li issa ġarbuni 10 darbiet, li ġarbu darba lil diġà sejra. 10 darbiet ripetu dan. Arrielhom ukoll milli jobdu l-kmandamenti tiegħu. X'kien il-kmand tiegħu meta Alla ddeċieda u għataħħa issa m'hemmx bidla fil-ksib. Allura ħatibqgħu tiġġarraw fid-deżert sakemm tmutu l-koll. U n-nies qalu se ma niddispeċin issa, mela ħa naqdu l-armi u mmorru, ħa niġġieldulu, ħa nitlu. U ma saqalhom Alla mhux magħhom, morrux, u xorta magħhom. Id-diżobbedjenza, meta Alla qalilhom itlu, ma rridux jitlu. Meta Alla qalilhom issa tibqgħu barra, rridu jitlu. Kollox bil-kontra. Il-perversità li kapaċi teżisti fil-qalb tagħna. Ma bdewx il-kmandament tiegħu u daru milli jimxu warajh. Vers 43 jgħidilna l-Amalkin u l-Qananim hemm huma qudiemkom u intom taqgħu taħt is-sejf, intom żortu minn wara l-mulej, twarrabtu mill-mulej, għalhekk il-mulej m'għadux magħkom. Id-diżubbedjenza tagħhom niżlet fuqhom id-dispjaċir Alla. Forsi stampa fjakka però naħseb tqarreb lill-verità. Meta għandek missier illi iħobb il-uliedu u jipprovdilhom u juħsiebhom u dawk l-ulied imbagħad ikunu grati. Jew jagħtuh xi daqqa bis-sied, jew jgħajruh. Dak il-missier ħajnkett. U Alla ta' bil-ħaqqa hekk id-dispjaċir tiegħu. Fl-ittra lill-Lut, għal darb'oħra, kapitlu 3 vers 10, jgħidilna għalhekk kont imgħaddab għal dak in-nisa u għedt dejjem jiżbaljaw f'qalbhom u ma għarfux traqati. Tinkett meta tara nies illi jsejħu nfushom Kristjani Evanġeliċi u qishom jibqgħu jiżbaljaw fi traqathom. Jibqgħu qishom qatt ma jibru. Qatt ma jmaturaw, qatt ma igawdu dik il-komunjoni sabiħa magħna. L-istess vers 18 jgħidilna hawnhekk. U lil min ħalef Alla li ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħu, ħlief lil dawk li ma ridux jemmnu. Meta int ma temmix il-Alla tiddeċiedi li ma temmix fih. Tiddeċiedi li ma temmix keltu. U allura l-ħtija hija tiegħek. Aħna llum allura ninsabu eżortati l-iskrittura li tra l-Lut partikolarment illi tafas ħafna fuq dan l-inċident. Teżortana biex nassu fuq nfusna. Nkunu viġilanti fuq nfusna, ma nintraħewx, ma nassumux li ninsabu fit-triq. Imma nkunu bassa stretta fuq nfusna li ma jiġrinniex l-istess. Lut 3 vers 12 jgħidilna araw ħut ma jkunx hemm xi ħadd minnkom qalb ħażina li ma temminx billi titbiegħed minn Alla l-ħaj. Jekk inti qed tilaba ta' Kristjan, xi darba oħra titbiegħed mill-professjoni tal-fidi tiegħek. Se tibred, se twarrab. Dawk li huma ċertament ta' Kristu kapaċi jżommu, isejħilhom bisimhom, jimxu warajh u jkompli jgħid jien nagħtihom il-ħajja dejja ma jintilfu qatt. Lanqas ta' bniedem ma jista' jaħtaf minn idejk. Il-missier huwa akbar minni kapaċi jżommhom f'idejh u ħadd ma jista' jaħtafhom minn id il-missier. Dawk li huma ġenwinament ta' Kristu jonorawh u weġħuh. Bħal Mosè il-ħsieb u l-ambizzjoni kollha tagħhom hija l-unur tagħna. L-unur tagħna. Jekk jiena kien Kristjan u n-nies qegħdin jaraw l-imġiba tiegħi.
Għedi jisemaw x'tip ta' diskors jgħax minn fommi, ux diskors ta' tgemkim, jew inkella ta' ringrazzjament il-Alla. Ux diskors li servi ta' melħ, jew inkella ta' tosku, u falenu għal-ħaddieħor. Ux diskors ta' għajnuna u ta' għalim, jew inkella diskors ta' asqis kontra l-proxmu tiegħek. Ejjew noħdu bis-serjetà din it-twissija l-awtur l-Lut qed jagħtina biex ma jiġrilniex bħalu. U sempliċi kliem ta' fdar jiena nemmen falla imma ma jkunx skont il-warrant tagħna, u ċoħe li inti allura tispiċċa biex tagħmel xi ħaġa kontrarja għal-rida tagħna bħal magħmlu dawn. Allura issa intom mela ħatibqgħu taħt il-disċiplina ta' Alla tul ħajtkom kollha fid-deżert. Immissjajtu, tliftu il-barkiet illi Alla rid jagħtikom f'dik l-art nixħalib rasek. Meta semgħu hekk qalu rridu mmorru. Le ma sempliċi espressjoni momentanja, espressjoni emozjonali ta' dak il-ħin li inti taf falla hija bla siwi. Għaliex għax Alla jaf il-qalb. Alla jaf il-qalb. Dawn ma jkunu erojs għax ħajtilgħu fuq il-muntanja biex jiġġeldulhom tarbtu. Disfatta sħiħa, telfa, totali. Għaliex il-mulej mhuwiex ma' dawk li huma superfiċjali u prożontużi f'qalbhom. Meta ngħidu nafdaw f'Alla, ifisser li jiena ndependi fuq imma Alla minnu? Kif inhu Alla? Skont kif jgħidilna hawnhekk fil-kelma tiegħu. Mhux kif jgħidilek int. Irrodu attenti l-aħwa. Għaliex nistgħu nitqarqu minn profeti forżilhom. Però l-ar ħaġa u l-aktar sottili hija meta qalbna stess tqarrabina. Ġeremija jgħidilna l-qalb hija qarrieqa kapaċi tingannak aktar minn kollox, marida għannat. U hemmhekk naraw il-bżonn urġenti tagħna li naħarbu li Alla u nsibu r-refuġi tagħna fih. U ta' bilħan nitalmu ġurnata b'ġurnata, konxjament illi jiena rrid nonor Alla. Jekk Alla jgħid jimxi, nimxi. Jekk Alla jgħid iqaf. Altrimenti l-aħwa nkunu qegħdin nġibu telfa, mhux biss individwalment, għalina personalment, imma wkoll għall-familji tagħna, għall-Knisja tagħna, għan-nazzjon tagħna. Ejju nafu responsabilità kbira li għandna fid-dawl ta' dit-twissija il-poplu ludi li falla. Sabiex ma nagħmlux l-istess għalikom. Blind